Il-vjolenza domestika kienet u għada pjaga moħbija fis-soċjetà f'kull tarf tad-dinja fejn sfortunatament persuni jgħaddu minna fil-kwiet ta' darhom stess u trauma li jġorru fuq spallejhom żgur li ma tagħmilhomx ħajjithom faċli. Fuq dan is-suġġett Crew ta' One News iltaqa' ma' Denilson Brinkat, gradwat fil-Paċċellera tal-Midja, u qalilna li minn poeżija oriġinali tiegħu li titkellem dwar l-effetti li tħalli l-vjolenza domestika kemm mentalment, emozjonalment u fiżikament, u rnexxielu joħloq film qasir bl-isem ta' Lloyd Like a Scar. Denilson bdieqa fleħnu tenna kemm persuna tista' tbati f'sitwazzjonijiet koroħ ta' vjolenza u bekk l-għanewlini ta' dan il-film qasir huwa li jqajjem ftit iktar kuxjenza dwar dan kollu u jgħaddi messaġġ li ħadd m'għandu jimxi din it-triq diffiċli waħdu. Film wieħed bekk nuru din it-trauma ta' minn xiex tista' tgħaddi persuna u kif ukoll forsi nuru iktar awareness fuq din it-tema li sfortunatament maħniex nagħtu każ daqshekk minħabba l-affarijiet li qed jiġru madwar id-dinja. F'dan il-film tidher persuna li qed tbati mill-vjolenza domestika u tipprova taħbi dak li tħoss. Denilson kompla jispjega li minn poeżija bi ftit immaġinazzjoni irnexxielu joħloq il-mużika. Bażikament il-poeżija bdiet billi bdejt nikteb dak li bda jiġini f'moħħi, għamilt il-mużika fil-background u bdejt nikteb u mbagħad qatt din tirrelata ħafna mat-tema ta' vjolenza domestika. X'nista' nagħmel? Bdejt qisni nara l-affarijiet differenti u l-platforms differenti li nista' noħloq. Ġitni idea nagħmel music video, ġitni idea li anke nagħmel ġast poeżija, mat short film naħseb jolqot iktar lin-nies bil-messaġġ li nixtieq nagħti. Fl-aħħar huwa ħeġġeġ lill-vittmi sabiex jirrikorru għall-għajnuna u appella biex kulħadd jħossib xulxin għaliex hawn nies li qed isofru fis-silenzju fid-djar tagħhom. Għal dawk in-nies li qed jgħaddu minn din sfortunatament trauma ma jibżawx biex jitkellmu u ħafna għajnuna l-lum il-ġurnata li qed tiġi offruta għalhekk ngħidilkom tibżawx u jekk tafu lil xi ħadd li qed jgħaddi minn din is-sitwazzjoni għejnuhom kemm tistgħu.